Karl Cini li kienu sħab ma' Brian Tonna fil-kumpanija Nexia BT ġinterrogat tal-numru ta' sigħat fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija fil-Florjana. Cini derħireġ mid-depow tal-Pulizija għal ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija u kien akkumpanjat mill-avukat tiegħu Stephen Tonna l-ewwel. Net News ipprova jistaqsil il-Cini numru ta' mistoqsijiet iżda madankollu l-istess Cini kollu vettura tistennieh barra t-depow li ngħatat permess biex tidħol fil-binja tal-istess kwartieri biex Cini joħroġ permezz tal-istess vettura. Cini flimkien ma' Brian Tonna waqfu kumpaniji offshore fil-Panama tal-Ministru Conrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat Keith Kembri. Fost dawn hemm il-kumpanija E-Grand, allura kemm Cini u kif ukoll Tonna jafu ta' minni jew għal min kienet din l-istess kumpanija. Mhux magħruf jekk Brian Tonna, is-sieħeb ta' Cini ta' Nexia BT, ġiex imsejjaħ ukoll biex imur id-depow tal-Pulizija.